Matul l-2020, il-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità ħarġet aktar minn 2000 Blue Badge, dokument legali tal-Kummissarju tal-Pulizija li jinħareġ fuq ir-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni tad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità lil persuni li għandhom mobilità severa, permanenti jew temporanja. Dawn ikunu intotalati wkoll għal dokument rikonoxxut mill-Unjoni Ewropea. B'kollox fl-2020 inħarġu 2159 Blue Badge u ġew imġedda 1000 dokument. Il-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità, Samantha Paċ Gazan, spjegat li meta din tiskadi, it-tim tas-servizzi jipproċessa l-applikazzjoni biex din tiġġedded. Id-dokumenti skaduti jinbagħtu lura lill-Kummissjoni. Bħalissa għandna madwar 11,800 Blue Badge hemm barra, ovvjament nistgħu ngħidu huwa proċess li iktar ma jgħaddi żmien iktar qed ikollna persuni li japplikaw għalih. Spjegat ukoll li tul l-2020 il-Kummissjoni irċeviet 475 talba għall-investigazzjoni, il-maġġoranza brabta ma' allegat użu ħażin jew abbuż ta' Blue Badge, filwaqt li tresqu 88 rapport dwar aċċessibilità. Fl-istess ħin kien hemm 39 talba għall-investigazzjoni dwar il-qasam edukattiv u 39 ilment ieħor dwar loti ta' servizzi u faċilitajiet. Minkejja li saru ħafna sforzi biex ikun hawn kuxjenza dwar dak li huwa awareness dak li huwa l-użu tal-Blue Badge, ħafna mid-drabi għadna nsibu nies illi jagħmlu użu mill-Blue Bay Parking jew ma jkollhomx Blue Badge jew anke jkollna sitwazzjonijiet fejn isiru kopji tal-Blue Badge li huwa dak huwa qatt kriminali wkoll. U allura aħna min-naħa tagħna li nkunu qegħdin nagħmlu ninvestigaw u nintervjenu